It-tnejn filgħodu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika pubblika tarif dwar id-dinja tax-xogħol f'pajjiżna. L-istampa li tirriżulta minn dan it-tarif hija ħafna differenti minn dik li ilu jpinġi matul l-aħħar xhur il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Skont il-Prim Ministru fl-aħħar 4 snin inħolqu 20,000 impjieg ġdid. Madankollu analiżi taċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li mill-aħħar elezzjoni ġenerali l-hawn in-nies jaħdmu biqlieħ f'pajjiżna żdiedu b'inqas minn terz ta' dak li qed jgħid Lorenz Gonzi. Fil-fatt waqt li f'nofs tal-2008 kienu ftit iktar minn 145,000 il-persuni jaħdmu biqlieħ, sa nofs din is-sena dawn kienu żdiedu għal ftit iktar minn 151,000. Żieda ta' ftit iktar minn 6,000, ħafna l-bogħod mill-20,000 impjieg ġdid li l-Prim Ministru jsemmi dejjem. Mit-tarifi pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta wkoll li kien hemm żieda qawwija ta' iktar minn 7,000 fl-impjiegi part-time. L-ikbar żieda kienet fost dawk li l-impjieg ewlieni tagħhom huwa wieħed part-time. Dawn żdiedu bi kważi 4,000 biex illum huma 32,000 il-persuni f'pajjiżna illi jeqgħu l-għajxin tagħhom minn impjieg part-time biss. Huwa fatt magħruf illi dawk b'impjieg part-time għandhom dħul iktar baxx waqt li huma iktar suscettibbli għal kundizzjoni tax-xogħol prekarji.